Juventus Club Vera Morbi Kirkara, Juventus 2 Sassuolo 1, għan Manuel Caldwell hawnhekk. Caldwell, x'taħseb naħseb rajna logħba bilanċjata jiena, għajna bla nifsa l-aħħar. Kien ħaqna ngħaddu overall illum? Ifhem, l-ewwel ħaf batew naqra il-Juventus, pero fit-tieni ħaf xi nagħmel substitutions bħal Locatelli u Morata, t-tim rajtu jqum li chances bdew jiġu u bdew jaħtu l-hom lasti u hekk, imma il-sistew li l-logħba li kien ħaqna ngħaddu għas-semifinali, pero kienet logħba tajba ħafna. Temmen ġifieri li ovvjament is-sostituzzjoni jitbidlu l-logħba. Allura mbagħad x'taħseb eżempju mill-fatt li rajna l-Mekkenni jilgħab fuq in-naħa tax-xelluk meta għandna ovvjament kien Morata fuq il-bank kien hemm plejer ukoll Kajorge li nafu li jilgħab winger ukoll quddiem. Taqbel ma' Allegri li eżempju meta l-Mekkenni hemmhekk ma' dawn id-deċiżjonijiet? Ifhem, Allegri coach li jaf jagħmel is-sorpriżi fl-istess ħin għax jaf ikun jilgħablek dak il-plejer, jaf jagħmilek logħba tajba mbagħad logħba ma jkunx tajjeb. Pero jiena naħseb kien tajjeb bħala substitution samlhom tajjeb. U jekk insaqsek hekk hemm xi plejer li spikka li kellum, hemm wieħed li tajt li kien tajjeb. Fem, jiena li naħseb delikt fuq wara kien ħafna tajjeb illum. Ovvjament Quadrado nafu xi plejeru, Quadrado, pero Vlahovic jibqa' dak il-plejer li bil-forsi tnieħ għax għandna striker kbir u b'saħħtu ħafna. Eżatt. Kont nsaqsik fil-fatt mill-plejers il-ġodda x'dejlek minnhom hekk li Vlahovic ovvjament semmejtu. X'taħseb mill-performance ta' Zakkarija llejla? Zakkarija ma rajtux xi performance kbira, però jalla li l-oħra jkun. Naħseb li kien effettiv xorta waħda jiena. Kien effettiv imma ma rajtx dak il-Zakkarija li rajt il-ġimgħa l-oħra. Ġimgħa l-oħra kien ħafna ħjar. Eżatt. Issa ovvjament logħba li missja kontra l-Atalanta fis-Serja A, logħba kbira u logħba ovvjament importanti ħafna. 3 punti jkun ifisser li naqżu fit-klassifika ħalli huma jkollhom logħba fuqna xorta ġifieri. X'tixtieq tara minn dik il-logħba u kemm importanti dak ir-riżultat? Li nixtieq nara minn naħa tal-Juventus nixtieq nara li jkollhom dik l-aktar grinta u li ma jipprovawx jagħmlu ċertu żbalji għax dik li l-logħba tista' tfottihom jekk jagħmlu ċertu żbalji żgħar, però jiena kont tal-Atalanta fiduċjuż li jaf joħroġ riżultat pożittiv. Imbagħad naraw. Grazzi tal-kummenti tiegħek, aħna narawkom fil-darba li